Il-Knisja permezz tal-Kummissjoni Ġustizzja u Paċi fissret il-miżuri mħabbra fil-Budget tas-sena d-dieħla bħala pożittivi u inkoraġġanti fuq diversi aspetti. Fis-sarija b'reazzjoni għall-Budget, il-Kummissjoni Ġustizzja u Paċi laqgħet bosta proposti, fosthom l-iskema dwar l-iskart u l-kontenituri tax-xorb li qalet li għandha tħalli impatt fuq l-ambjent, miżuri dwar it-trasport kollettiv, il-vjolenza domestika u l-adozzjoni u l-fostering. Il-Kummissjoni laqgħet ukoll id-deċiżjoni tal-Gvern li jibda jrot lura l-tajjel pubbliċi li jaqgħu fit-tmiem il-ġimgħa. Qalet li din għandha taffettwa l-kwalità tal-ħajja. Madankollu sostniet li l-budget jiffoka wisq fuq l-aspetti finanzjarji u miżuri ta' darba li skonta se jiswew bosta miljuni li ftit jikkontribwixxu għal ġid komuni. Dwar il-qasam ta' trasport, il-Kummissjoni qalet li fil-waqt li fil-budget issemmew miżuri pożittivi għal dan il-qasam, fl-istess waqt saħqet fuq pjan fit-tul, bidla fil-mentalità u alternattivi serji ta' trasport fejn wieħed ħares lejn l-isfida b'mod holistiku. Dwar il-proposti mħabbra fil-budget għal qasam tal-kera, il-Kummissjoni laqgħet b'sodisfazzjon l-aħbar li se tkun ippubblikata white paper dwar is-suq tal-kera li tobbliga l-istidin jirreġistraw kull kuntratt ta' kera tal-proprjetajiet tagħhom. Madankollu qalet li għandu jiġi spjegat aktar fid-dettall il-kunċett dwar ir-reġistrazzjonijiet tal-kuntratti tal-kera. Il-Knisja qalet li waqt li fil-budget ġie enfasizzat b'mod ġust li mhux se jkun hemm il-kontroll fuq il-kirjiet kif kien hemm fil-passat, għal kerreja b'kirjiet li ma jistgħux ilaħqu magħhom is-sitwazzjoni tibqa' prekarja u inkwetanti. Dan sakemm fi kliem il-Kummissjoni jinstabu soluzzjonijiet xierqa li kif isemmi il-budget għandhom jgħinu b'mod effettiv lil kerrej waqt li tkun ġusta mas-sidien. Il-Kummissjoni saħqet li d-deċiżjonijiet li jittieħdu għandhom ikunu fl-interess tal-ġid komuni. Qalet li biex naslu għalih irridu nitilqu minn dak li huwa l-aħjar għalina personali għal dak li huwa l-aħjar għal kulħadd.